L-att tal-voti għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali fl-2019 ser issir b'mod elettroniku. Dettalji dwar dan il-proċess ingħata mill-Kummissjoni Elettorali waqt il-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' abbozzi ta' liġijiet. F'Novembru tas-sena li għaddiet, il-Kummissjoni Elettorali ffirmat kuntratt mal-Grupp IDOX tar-Renju Unit biex l-att tal-voti mis-sena li ġejja jibda jsir b'sistema elettronika. La darba l-att tal-voti ser isir b'sistema elettronika minflok bl-idejn, ir-riżultat se jkun magħruf iktar malajr. Fil-fatt, il-Kummissjoni Elettorali taħseb li l-proċess kollu tal-att tal-voti jista' jintemm fit-12 siegħa sal-ħadd filgħaxija. Lewis Fsadni mill-Kummissjoni Elettorali spjega kif il-Kummissjoni qiegħda tipprova din is-sistema l-ġdida sabiex tara kif is-sistema elettronika tkun aħjar mis-sistema manwali. Dan fil-waqt li jiġu evitati l-iżbalji umani li kienu jdewmu bil-kbir il-proċess elettorali. Fl-elezzjonijiet tal-2019 waħda mill-bidliet ewlenin se ssir fil-polza tal-vot. Fil-fatt, apparti l-isem tal-kandidati se jkun fih ukoll ir-ritratti tal-kandidati. Bil-polozz tal-voti se jiġu skanjati bi-skaners apposta. Spjega aktar fid-dettall Lewis Fsadni mill-Kummissjoni Elettorali. Meta il-kaxxi kollha, meta l-lestu il-kaxxi kollha b'dawn il-proċessi, mela se jkollna id-data imnatfa mill-voti invalidi u il-voti sa fejn huma trasferibbli. Minn hawn se jiġi it-tqassim issa tal-voti. Tal-ewwel preferenza. Is-sistema se tirranja mill-ewwel count sal-aħħar count. Il-counts kollha. Kif is-sistema toħroġ ir-riżultat għall-Kummissjoni Elettorali se jkun riżultat proviżorju. Se jkun riżultat proviżorju għaliex il-delegati tal-partiti għandhom a good number of hours biex jagħmlu kull verifika li jista' jagħmlu fuq is-sistema. Fis-sala tal-att tal-voti se jkun hemm madwar 78 monitor li fuqhom se jkun hemm il-massimu ta' ħin fejn l-aġenti tal-partiti jistgħu jaraw il-voti wieħed wieħed.